Qatt daqs il-lummi daqshekk relevanti il-kisba tal-Helsin dan intqal mill-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca f'intervista ma' News fl-okkażjoni tas-46 sena mill-kisba tal-Helsin dan hekk kif din il-ġrajja qed tiġi ċċelebrata f'kuntest ta' gwerra fil-Lvant tal-Ewropa b'Unjoni Ewropea li trid iżżid il-finanzjament għall-armamenti waqt li Malta u l-Gvern Laburista jibqgħu iżommu sodi mal-valur tan-newtralità u fil-promozzjoni tal-paċi ma' News Colejro Preca irrakkuntat kif dakinhar ta' din il-ġrajja kien hemm ħafna nies il-Birgu. Nżilna sibbi kullum kien miżgħud, m'hemmx fejn toqgħod labra, jiġifieri ma niftakar il-ferħ mbagħad. Il-ferħ fuq wiċċ il-perit minn tof bir-raġun kollu għax kien ilu 20 ta' snin jaħdem għaliha. Jekk wieħed kollu jmur fl-istorja nistgħu nsibu il-mumenti fejn din tassew kienet mixja tal-perit biex wasalna sal-punt fejn fuq l-art Maltija ma jkunx hawn la soldatu fl-ibra tagħna ma jkunx hawn bastimenti ta' gwerra. Il-President Emeritu qalet kif din il-ġrajja għadha relevanti sal-lum il-ġurnata hekk kif il-Perit Mintoff ħaddem biex pajjiżna ikun newtrali. Jekk hemm xi ħaġa li anke għandha relevanza għallum hija proprju dil-ġrajja mill-aqwa mill-isbaħ tal-31 ta' Marzu tal-1979 meta Malta verament kienet ħielsa b'mod komplut mill-ħakma li kienet ilha snin kbar taħt il-kolonja Ingliża. Għalija din is-sena dan l-anniversarju ħajkun ifisser dan kollu. Kemm għandna nogħżu l-paċi u kemm hija missjoni ta' pajjiżna li nkunu ħielsa, li nkunu newtrali u li naħdmu mod attiv għall-paċi.